Il-Kummissjoni Ewropea ikkonfermat li l-budget imressaq mill-Gvern Malti għas-sena d-dieħla huwa konformi ma' rakkomandazzjoni tal-Kunsill Ewropew. Fir-rapport tekniku tagħhom l-esperti tal-Kummissjoni Ewropea qalu li ħafna mill-miżuri mresqa fil-budget jgħinu l-attività ekonomika fi żmien ta' inċertezza kawża tal-imxija. L-esperti tal-Kummissjoni Ewropea kkalkulaw li l-għajnuniet diretti tal-Gvern laħqu l-5.8% tal-ġid nazzjonali. Da minn barra miżuri tal-likwidità fosthom 1.5% tal-ġid nazzjonali f'differiment tat-taxxi u 2.8% tal-ġid nazzjonali fid-djuni sussidjati u garantiti mill-Bank Malti għall-Iżvilupp. L-ekonomisti tal-Kummissjoni Ewropea magħrufa li jarblu kull budget ta' stat membru mingħajr ma jħarsu lejn wiċċ sostnu li l-miżuri l-ġodda jlaħqu 2.2% tal-prodott domestiku gross u jħarsu l-iżjed lejn l-aspett tan-nefqa fil-pajjiż. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea innotat miżuri bħal Covid Wage Supplement li se jkompli jsostni l-impjiegi kif ukoll l-iskema tal-vouchers tal-€100 biex jintefqu fin-negozji u tnaqqis fit-taxxa tal-bol fuq xiri ta' proprjetà. L-esperti Ewropej semmew ukoll it-titjib fil-benefiċċji għall familji u l-pensjonanti kif ukoll l-investiment qawwi fl-infrastruttura tal-pajjiż. Ir-rapport innota wkoll kif il-Gvern qed jalloka fondi favur rivoluzzjoni ambjentali f'dik magħrufa bħala l-ekonomija ċirkulari. Fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela rramarka li fl-2009 il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-budget ta' Malta jonqos milli jindirizza miri fi żmien medju u rakkomandat miżuri biex jonqos id-dejn. Saħaq li l-istorja llum hija differenti u l-Unjoni Ewropea tajt li l-miri tad-dejn se jkunu ferm aħjar minn dawk stmati anke grazzi għal fondi li kiseb pajjiżna. Fi stqarrija l-Gvern innota li waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-istimi tal-Gvern fuq l-andament tal-finanzi pubbliċi ma jitwemmnux, l-esperti tal-Kummissjoni jikkonkludu li l-istimi tal-Gvern Malti fuq id-dejn nazzjonali huma simili ħafna l-istimi tal-Kummissjoni Ewropea u mhux se jaqbżu is-60% tal-ġid nazzjonali. Il-Gvern irremarka li b'kuntrast tal-lum fi żmien amministrazzjoni preċedenti kemm il-darba l-istimi ma kinux jingħataw kredtu mill-Kummissjoni u pajjiżna tpoġġa 3 darbiet fil-proċedura ta' deficit eċċessiv. Il-Gvern qal li mhux talli l-Kummissjoni Ewropea temmen l-istimi tal-Gvern fuq il-budget, imma saħansitra tgħid li s-sena d-dieħla pajjiżna jista' jkollu riżultati ferm aħjar f'dak li għandu x'jaqsam ma' tkabbir ekonomiku permezz ta' implementazzjoni ta' bosta miżuri. Il-Gvern qal li kontra n-negattività tal-Oppożizzjoni, il-Kummissjoni Ewropea tajt li l-Gvern li l-affarijiet jistgħu jkunu aħjar milli qed isostni. Il-Gvern laqgħa dan iċ-ċertifikat pożittiv mill-Kummissjoni Ewropea u qal li jinsab lest biex issa jimplementa dawn il-miżuri kif ukoll biex jieħu passi addizzjonali ħalli jsostni l-familji u n-negozji ta' pajjiżna.